Nhar l-4 ta' Ġunju 2010 il-Prim Ministru kien għamel stedina urġenti lil għexieren ta' qdi sportivi biex imorru Kastilja. Dakinhar kienu mistiedna wkoll uffiċjali għolja tal-Gvern, Ministri u Segretarji Parlamentari. U f'konferenza tal-aħbarijiet imxandra b'mod dirett fuq televiżjoni, Lorenz Gonzi ħabbar il-proġett tal-White Rocks. Proġett li kellu joħloq 800 impjieg u li kellu jkun wieħed mill-aqwa komplessi sportivi fil-Mediterran. U f'dan l-isfond li illum stedinnikom hawn il-lejla. Il-weda 287 tal-programm elettorali tal-Gvern tajtek jissokta l-investiment f'impjant sportivi madwar Malta u Għawdex u faċilitajiet sportivi tal-ogħla livell anki bisħubija mal-privat u l-assoċjazzjonijiet. F'dan l-isfond u ta' pjaċir u sodisfazzjon kbira lija li nħabbar il-bidu ta' proċess li għandu jwassal għal ħolqien ta' villaġġ sportiv ġewwa l-ispazju magħruf pajjiżna bħala il-White Rocks. Nistieden illi tinkixef ir-rappreżentazzjoni grafika ta' dan il-proġett illi aħna qegħdin ninawguraw il-lejla bħala kunċett illi qed jiġbed lejh l-investiment barrani biex joħloq daw il-faċilitajiet illi qegħdin nippjanaw illi nipprovdulkom. Iżda għalkemm mitħabbir uffiċjali spiċċat fuq il-faċċati ta' gazzetti tal-għada, sal-lum il-proġett għadu ma nbedix kif tistgħu taraw warajna. Tant illi il-Gvern anke ikkonferma li lanqas biss qatt hemm ftehim finali dwar dan il-proġett. Dan qalu llum Clyde Pooley, Segretarju Parlamentari dwar l-Isports, li għall-ewwel darba wara xhur ta' silenzju dwar dan il-proġett tkellem dwar il-White Rocks. Ovvjament, in-negozjati ifissru li inti għandek idea li ħadd tista' twassala u f'xin jew ieħor jista' jkollok it-twists tagħha. Dan minkejja d-dikjarazzjonijiet kollha ta' Lorenz Gonzi li dakinhar illi ħabbar il-proġett kien qal li dan wasal fi stadju ta' maturazzjoni. Naf li kienet kif f'ħin qasir, imma derinna li proċess li jsajlu għaddej numru ta' xhur illi wasal f'punt ta' maturazzjoni. Ħareġ ukoll il-Gvern lanqas fuq il-proġett sportiv ieħor dak tal-Marsa Sports Village għadu ma wasal. Tant li Clyde Pooley qal li ser jerġa' jiftaħ sejħa ġdida għall-applikazzjonijiet fil-jiem li ġejjin għaliex l-ebda investitur ma kien applika għall-ewwel abbozz li kien propona l-Gvern. Saħaq li issa t-tir u li jkun hemm ftehim finali dwar iż-żewġ proġetti sal-aħħar ta' din is-sena, imma l-Gvern m'għandu l-ebda kontroll fuq dan. It-tir huwa li jekk jingħalqu n-negozjati. Issa jingħalqu, ovvjament jistgħu jirnexxux, imma li jingħalqu. U tenders nistgħu nerġgħu noħorġuhom, jistgħu jitfgħuhom hija u jistgħu ma jitfagħha ħadd. Mistoqsi jekk dan huwiex ċertifikat ta' falliment għall-Gvern fejn fil-prattika baqa' ma wettaqx dak li wieħed, Clyde Pooley jgħid li dan mhuwiex falliment għaliex iż-żewġ proġetti ma kinux wedi elettorali. Tħoss li dan huwa falliment għall-Gvern? Lejla jiena sa issa ma wasalniex. Il-leġislatura għada ma qalitx. Huwa falliment? Mhuwiex falliment tal-Gvern għaliex dawn it-tnejn laqqas biss kienu wedi elettorali.